Lura mir-riklami, grazzi lil dawk kollha li jgħinuna biex naslu fil-djar tagħkom, grazzi lil dawk il-kumpaniji u l-azjendi kollha, grazzi tal-li qegħdin tgħaddu is-sibt wara nofsinhar fil-kumpanija tiegħi tal-mistiedna tagħna tad-diskussjoni taż-żgħażagħ illi jipparteċipaw kull nhar ta' sibt waqt il-programm Strada. Intant, b'mod esklusiv illum ser inkun qed nilqa' tim mill-produzzjoni Il-Klikka. Meta kont qed nipprepara għal din l-intervista anke hawnhekk il-kru qaluli Il-Klikka. Iva, ħankunu qegħdin nitkellmu dwar Il-Klikka u miegħi nilqa' bi pjaċir lil Nadja Kakija, lil Jovan Pisani, kif ukoll lil Lara Karwana, illi ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar Il-Klikka. Però din id-darba Il-Klikka il-film. Xi ħaġa illi V-Squared qegħdin jaħdmu bla qiegħda biex fil-jiem li ġejjin inkun nistgħu ingawduha wkoll. Fil-fatt ħanibda mal-ewwel naqra bik. Nadja, inti id-direttriċi u xek u l-kittieba, l-script writer ta' dan il-film, kont se ngħid ta' din is-sensiela, imma issa ħammorru għall-film. Xogħol jibes, iżda ta' gost bla dubju u sodisfaċenti. Jiena qaluli li inti u Lara tordut u toħolmu bil-klikka vera, ġifieri naħseb qed tagħmlu ħafna ħin bħalissa. Ija. Kif qed tajt inti issa ħammorru għal xi ħaġa naqra ikbar. Bdejna bis-sensiela u issa ħanispiċċaw fuq il-big screen ġos cinema. L-ewwel mistoqsija tiġi awtomatika, Nadja, għaliex Il-Klikka film, ġifieri fis-sinema, mhux staġun ieħor tal-Klikka? Eżatt, bażikament wara li ntwera l-aħħar episodju kien hemm respons kbir min-naħa tat-telespettaturi u allura ddeċidejna tipo wara li komunikajna ftit flimkien brainstorming. Eżatt, għedna tkun idea tajba jekk immorru issa nagħmlu il-film. Meta beda, Lara, inti kont hemmhekk, ġifieri inti kont fis-sensiela wkoll minn wara l-kwinti, għażdejjem nikkorrispondu. Meta beda x-xogħol fuq dan il-film? Bażikament mal-ewwel kif spiċċajna l-aħħar episodju tal-Klikka bdejna naħdmu fuq l-iskript u fuq l-ewwel preparamenti min-naħa ta' produzzjoni li jinvolvu biex jittella dan il-film. U mbagħad qisu lejn l-aħħar tas-sajf tajna l-aħħar push kemm bħala skript iktar Nadja, Rachel u Anna kienu qed jaħdmu fuq l-iskript matul il-ġimgħat tas-sajf. U mbagħad għaddejna l-fażi l-oħra ta' produzzjoni li waslet għall-ġimgħat ta' filming. Ara kemm xogħol. Eżatt, u bħalissa qegħdin post-production biex nagħlqu nkunu looking forward li naraw dak li ħdimna fil-ġimgħat li x'inhu xogħolok eżatt? Produzzjoni. Produzzjoni, ġifieri għandek naħseb l-iskeda tal-atturi. Eżatt, minn atturi, locations, għal-props. Issa, jiena naf li u anke telespettaturi illi V-Squared huma sinonimi ma' produzzjonijiet ta' kwalità. Jiġifieri anke meta t-telespettaturi ta' One kienu jsegwu L-Klikka, kienu jaraw filming, bellezza, editing b'ċertu sens. Nieħdu pjaċir nagħmlu dak li nagħmlu naħseb. Imma ovvjament bejn sensiela televiżiva u film jiena personali qed nistenna li nara xi ħaġa totalment differenti. Hekk tistgħu forsi tiżvelaw xi il-mod ta' kif qegħdin tiffilmjaw equipment, dawl, kif inhi din il-ħaġa? Kien hemm differenza fil-filming ta' bejn is-series u l-film, anke kull xena investejna aktar ħin fiha. Ovvjament fi għandek sensier għandek episodju li joħroġ kull ġimgħa, film għal 90 minuta dedikajna iktar ħin għalihom u ovvjament il-prodott tajna iktar ħina liħ biktar apparat li ser jintuża fil-film bħal crane u tracks. Ġifieri stajna iktar. Inti bħala direttriċi hemm naqra xeni. Kemm iktar xogħol ngħidu hekk. Ekku, imma jkun hemm naqra iktar kreattività. Jovan, hekk kurzità, inti minn nom it-tnejn naħseb it-telespettaturi huwa l-iktar wiċċ sinonimu għaliex kont parti mill-Klikka, parti mill-atturi. Kif tħossok hekk li terġa' tirritorna għal-filming mal-Klikka? Għal-Klikka tal-film? Tal-film, issa. Meta waqafna nfilmjaw is-season kien mument daqsxejn somber ħafna. Allura meta ċemplu li insiru ħbieb, insiru familja, letteralment minn Klikka għal-Klikka sirna. Però minn tintaqa' kull jum u hekk imbagħad ċemplu li. Isma' x'taħseb ħanagħmlu l-film.
eċitajt ruħi. Għax aħna missjajni jom, ġivir, allura. Eżat, bil-fors. Ma setawx jamlu minn għajri, bil-fors kellhom Kurzita, Chris, għax inti kont interpreta l-parti ta' Chris. Għadu single? Mela Chris jisqajb għamma mara. Helwis, li tiġi l-emuna, le. Ifem, palissa single, trid tara l-film u tara kif jizvolġi għax hemm waħda minn tal-klikka li jorbot album magħha, pero Interessanti, interessanti. Kurzita, Nadja, inti kont tikteb anka l-parti mis-sensiela, u xejn? Eżattament. Meta tiġi biex tikteb minn sensiela, x'sensiela għandek episodju jkompli kull ġimgħa tħalli n-nies bil-kurzita, dik il-ġimgħa hekk kurzita, filmu huwa totalment differenti. Qed tħoss id-differenza hekk bejn kitba għal sensiela. Sensiela kien ikollok pereżempju 45 minuta kull ġimgħa. Mentri film ikollok sija u nofs satejn, qed tħoss id-differenza? Kien differenti ħafna għax inti meta tikteb għal film tibda l-istorja u tispiċċa fis-sens ġo dawk il-90 minuta li għandek. Ġifri jisek tibdew tal-aqqa l-istorja. Eżattament, tkun iktar dinamika, iktar kollox irid jingħaqad f'storja waħda, literalment irid ikun hemm storja waħda li kollox jingħaqad. Il-mistoqsija li żgur ħafna ser jibdew jistaqsu kull darba li ħanisimgħu dwar il-klikka il-film hija min forsi qatt mara l-klikka. Mela ejja npoġġu lilna flok it-telespettaturi tajjeb, xi ħadd illi ra l-klikka kull ġimgħa. Allura ovvjament jaf l-atturi, jaf il-każ, pereżempju bħal Jovan li kien interpreta l-parti ta' Chris, ġifri kif jaraw in-nies jafu l-parti tiegħu, però dawk li qatt maraw il-klikka jistaw jaqbdu kaptu tal-film? Dawk li qatt maraw jistaw jiġu jaraw il-film xorta għax kifetna għalhekk fil-fatt iktar ħin ukoll l-iskript għax ridna nattiraw anzi dawk in-nies ukoll għax xtaqna li tattira l-kulħadd, ġifieri xtaqna storja waħda tibda u tispiċċa fil-film u hekk għamilna. Però minn għalija kun nar ta' ħamis. Però il-karattri bażikament ikunu bbażati fuq it-TV series li ntwera, però l-istorja tkompli imma ħadd tifhimha xorta. Ħansaqsik taħseb naqra sakemm insaqsilla. Ħansaqsik naqra kif se tiżvolġi l-istorja forsi għalmenu niskopru xi ħaġa llum war nofsinhar tajjeb. Lara, però kull nar ta' ħamis jiena li niffollowja ħafna l-paġna tal-Facebook tagħkom. Hekk dik li msejħa Throwback Thursdays. Fil-fatt li qed nagħmlu qed nerġgħu naqsmu man-nies xejni li ħarġu fit-tielet staġun tal-klikka u biex hekk anke minn ma kienx jarah jibda jifhem iktar il-karattri li ħajkun hemm fil-film tal-klikka. Jovan, kurjuż biex tara dan il-proġett. Lessa intom bħala atturi taraw ix-xena tagħkom, taħdmu x-xena tagħkom. U ma tkunux tafu x'inhu jiġri qabel u wara. Nkunu naraw ix-xena tagħna, nafu bejwet u x'qed jiġri, imma meta tara tkun totalment differenti u kurjuż ħafna aħna d-direttur kemm jista' jkun jgħidilna naqraw il-partijiet tagħna biss għax ovvjament inti f'ħajtek normalment ma tkunx taf x'qed jiġi madwarek x'qed jgħid siebek wara darek. Allura biex tkun iktar reali. Allora ma toħroġ tidħol fiha. Interessanti di, interessanti. L-ewwel darba fuq l-iskrin il-kbir, Jovan. Minn għalik. Le? Le. Sibni għabil ċifawl. L-ewwel darba, allura il-fatt li ħatkun anka fil-Premier Night mal-udjenza, għax dak huwa sabiħ ta' sinema, ġifieri speċjalment fil-Premier Night, qegħdin tieħdu r-rispons mal-ewwel, ġifieri jekk hemm dakka, jekk hemm bikkja, qed tħossu l-emozzjoni. Flimkien naraw ir-riżultat tax-xogħol li jkun sar ġimgħa ta' qabel ovvjament. Malaj qabel nistaqsikom fuq il-Premier Night, mhux se taħrab li mistoqsija. Kif ser tiżvolġi l-istorja tal-klikka fil-film? Ejja wara. Le, ħajkun hemm sorpriżi, xi ħadd ħajżewweġ, ħajkollna żwieġ involut. Ħabba li qegħdin fil-Valentine's u Mela, tiġa nafu li hemm żwieġ. Ħajkun hemm żwieġ. Mhux inti u Chris. Jiena Batman imma. Ċut jew Batman. Alright, da ximkien ta' ġewwa mela. Min jaf, fil-bada ħajja jew mietet. Interessanti. Mela, qed jagħmlu ħafna sinjal biex nikkonkludu. Però intom it-telespettaturi ta' strada b'mod esklusiv u xek Lara ser ikunu din isegwu trailer tal-klikka il-film minn hawn u ftit tal-ħin ieħor propju issa minn hawn u ftit ieħor matul il-programm. Ejdu li naqra l-Premier Night iż-żmien illi s-segwaċi jistgħu jgawdu dan ix-xogħol lest issa.
Palissa dejjem bl-aħħar preparamenti għal Premier Night, infatti li ser isir lejn l-aħħar ta' Marzu. U l-klikka l-film ħajntwera b'mod esklusiv li din cinemas propju lejn l-aħħar ta' Marzu. Bla dubju minn issa minn nofs frar sa l-aħħar ta' Marzu ser inkunu din nisimgħu anka dwar ħafna aktar dwar il-klikka anka propju fuq One f'diversi programmi oħra. Jiena minn qalbi inħeġġitkom biex itmorru issegu dan il-film, issa mhux is-sensiela. Il-film nirringrazzja lil Lara, lil Jovan, lil Nadja. Jien ħanħalli kont morru tkomplos, naħseb mim il-ġimgħa intom tadduha filming u ħafna affarijiet oħra relatati mal-klikka. Grazzi tal-li kontu hawnhekk u flimkien se nippreżentaw lit-telespettaturi tagħna it-trailer tal-klikka il-film. Ejja naraw.